Fundazzjoni mwaqfa minn żewġ żgħażagħ u li marret f'numru ta' pajjiżi għal missjoni rebħet il-premju Żagħżugħ tas-sena mogħti mill-President ta' Malta. Il-Fondazzjoni Agara hija għaqda li twaqfet fl-2014 u lan tagħha hu li jaħdmu ma' nies vulnerabbli u minoritajiet fis-soċjetà. Net News tkellem ma' Stephanie Mikallef, waħda mill-membri tal-Fondazzjoni, fejn spjegat lan tal-Fondazzjoni. Ispjegat ukoll x'jista' jagħmel wieħed sabiex jgħin lil din il-fundazzjoni. Mela, fil-proġett Pole Pole, illi huwa bħalissa l-main focus ta' Agara, li nagħmlu aħna niġbru second-hand laptops, ġifier mingħand in-nies daw ħafna drabi aħna l-laptops għalina wara 4 snin pereżempju ma jibqgħux jiffunzjonaw għal dak li nixtiequ aħna. Allura minflok jintremew aħna niġbruhom, nifformatjawhom, naraw jekk hemmx bżonn li jsir xi tiswija fuqhom, u mbagħad aħna dawn il-laptops nużawhom għal proġetti tagħna ma' nies vulnerabbli. Sa issa l-Fundazzjoni żaret l-Etjopja, Franza, il-Lebanon u r-Rumanija. Fis-snin li ġejjin il-pjan hu li jaħdmu fil-Greċja, l-Afrika ta' Isfel u f'pajjiżna stess. Fuq kollox Stephanie Mikallef espremiet xi jfisser dan il-premju prestiġjuż għall-Fundazzjoni. Il-fatt li ix-xogħol tagħna jkun rikonoxxut tfisser ħafna anka biex aħna nwasslu l-eżempju tagħna għal nies oħra wkoll li kulħadd jista' jagħmel bil-ftit tiegħu kulħadd jista' jagħmel ftit ġid fid-dinja ta' nies li huma inqas xurtjati minnha. Din iċ-ċerimonja li ssir kull sena tippremja żgħażagħ li permezz ta' xogħolhom ikunu ta' eżempju għall kumplament tas-soċjetà.